Marija Konsilja Abdilla, anzjana ta' 93 sena mill-Qrendi, spiċċat fil-mira ta' 3 ħallelin li daħlu fir-residenza tagħha blan li jieħdu xi ħaġa tal-flus. Il-każ seħħ l-ħabta ta' 3:30 tal-ħadd wara nofsinhar meta l-anzjana kienet qed tistrieħ fuq is-sodda tagħha. Rat id-dawl jixel u resqu lejha tnejn mill-irġiel b'wiċċhom mgħammad u bl-ingwanti f'idejhom. Qalu li jara, ibqa' kalma, kull ma rridu minn għandek 20 lira, lira mhux euros. Żamm li jidejja fuq dak, għala li ħalqi u l-ieħor beda jfittex. It-tielet raġel sadattant beda jfittex fil-Kxaxen f'kamra oħra tad-dar, imma ftit minuti biss wara li daħlu, it-tlet persuni telqu l-barra mingħajr ma serqu xejn, anke għaliex l-anzjana ma żżommx flus jew affarijiet ta' valuroli fid-dar. Dak kif ra it-teleker, għallu din għandha l-qampena ta' għallu u telqu jiġru l-barra. Tajċkem. Minkejja li fuq il-mejda kif tidħol fir-residenza, l-anzjana kellha portmoni b'xi ħaġa żgħira tal-flus, il-ħallelin bil-fixla ħallew fejn kien. Fortunatament l-anzjana ma sofritx ġrieħi gravi, ħlief xi grif f'wiċċha, imma t-trauma tibqa'. Dejjem nissuspetta li dieħel xi ħadd. Ħsiebni fil-bib ta' barra. Di issa. Anki iċċek għattos, għax hawnhekk għandi l-ħates ta' jien. U konna jtħanna raw ġej. Il-pulizija għaddejja bl-investigazzjoni tagħha mejjuna minn filmati ta' kameras tas-sigurtà ta' ħanut fil-qrib u li fihom jidhru 3 persuni. Minkejja li l-irġiel ma jintarfux, il-pulizija stabbiliet it-tul tagħhom. Marija xtaqet ukoll li permezz tal-avventura kera li għaddit minnha tfaħħar il-ħidma tal-pulizija. Xogħolhom għamluh sewwa ta' x'kamluh bir-reqqa. Dalodu batlu wieħed mill-pulizija biex jara kif għaddejta fuq il-qata. Dan il-każ affettwa lill-komunità tal-Qrendi b'numru ta' residenti semmulna dan l-attentat ta' serqa. Residenti ieħor spjegalna li fl-isqaq fejn joqgħod saħansitra qed jikkunsidraw li residenti joħorġu xi ħaġa tal-flus biex jistallaw kameras tas-sigurtà fl-isqaq fejn joqogħdu.